Il-Partit Laburista jemmen li kull mara u raġel illi wara parir ta' espert mediku fis-settur jistgħu jsiru ġenituri permezz tal-IVF għandhom ikollhom aċċess għall-istess IVF. Dan fl-istess ħin il-prattika tal-IVF għandha tiġi regolata. Għalhekk il-Grupp Parlamentari Laburista se jkun qed jivvota favur liġi tal-IVF iżda se jressaq emendi. Il-Partit Laburista ma jemminx li koppja li tirrikorri għall-IVF għandha tumilja ruħha għall approvazzjoni ta' awtorità governattiva, waqt li fl-istess ħin jemmen li għandha tingħata responsabilità ikbar lil professjonisti mediċi kif ixirqilhom. Il-Partit Laburista saħaq li huwa kompletament inaċċettabbli li awtorità tingħata dritt li toħroġ ċertifikat il kull koppja li tixtieq tagħmel IVF għaliex ebda koppja ma għandha tindibat tittallab u d-deċiżjoni tal-użu tal-IVF għandha tittieħed mill-koppja assistita mill-espert mediku. Xogħol l-awtorità għandu jkun dak li tara illi dan il-qasam mhix skont l-istandards mediċi. Il-Partit Laburista tisostni li għandha tingħata iktar importanza u responsabilità lill-espert mediku li jassisti lil koppji u l-ispirtu negattiv tal-liġi fejn hemm theddid ta' priġunerija għal professjonisti għandu jiġi emendat. Għal rigward ta' numru ta' bajt iffertilizzat il-prinċipju li l-Grupp Parlamentari Laburista jaqbel miegħu huwa li dan m'għandux jkun ikkontrollat bil-liġi. Il-Grupp Parlamentari Laburista jaqbel mal-prinċipju tal-iffriżar tal-embrjuni u ma' limitazzjoni tal-iskop meta dan jista' jsir. Il-Grupp Parlamentari qabel li gvern ġdid jekk jiena tal-fiduċja għandu jipprovdi s-servizz tal-IVF b'xejn fil-qafas tas-saħħa pubblika. L-istqarrija titkellem ukoll dwar il-pożizzjoni tad-deputat Adrian Vassallo u tgħid li f'konsultazzjoni li saru fl-aħħar xhur dan id-deputat esprima ruħu illi ma jaqbilx mal-kunċett tal-IVF fuq bażi illi huwa suġġett ta' għażla ta' kuxjenza u li dan ma kienx issemma fil-manifest elettorali illi fuq ġie elett. Saru taħdidiet kordjali bejn il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u Dr. Adrian Vassallo illi matulhom intlaħaq qbil illi f'dan il-qafas din hija pożizzjoni leġittima u l-Dr. Vassallo huwa fil-libertà li jesprimi l-ħsibijiet tiegħu bla riservi fil-Parlament u li jivvota skont il-kuxjenza tiegħu fit-tieni qari. Dr. Vassallo qabel illi fl-istadju tal-Kumitat se jkun qed jappoġġja emendi li l-Partit Laburista se jkun qed iressaq għall-abbozz ta' liġi tal-IVF.